Bosta nies għattaw il-jum tal-ħaġġ ġewwa l-Park Nazzjonali ta' Taqali, b'ħafna mal-familja u oħrajn għal xi passiġġata fil-kampanja. Il-Park Nazzjonali ta' Taqali qed iservi bħala l-akbar pulmun aħdar mhux biss taċ-ċentru tal-Gżejjer Maltin, iżda tal-pajjiż kollu. Dan wara li l-Prim Ministru Roberta Bela inawgurat tieni fażi minn 5 fuq spazji differenti b'investiment ta' 15 miljun euro. Kru ta' One News mar jitkellem ma' diversi nies li kienu qegħdin hemmhekk u qalulna kif ir-riġenerazzjoni ta' dan il-park kienet deċiżjoni tajba e kif ġie ferm isbaħ u aktar konvenjenti l-iktar għal dawk il-ġenituri li għandhom it-tfal e kif huwa mgħammar bi spazji ġodda rikreattivi. Aħna ġejna l-ewwel darba llum, ġejna mal-ħbib tagħna. Konna sejrin Taqali n-naħa l-oħra u ddeċidejna li niġu hawnhekk għax isbaħ. U vera rranġaw sabiħ, vera din komdillu. U bħala l-ewwel iktar sejf u hekk qed naraw ħatfar. Ġejna sabiħ jidheru. Huwa park vera sabiħ, huwa park sejf. Aħna tista' tgħid niġu kull ġimgħa hekk. Hawn ambjent nadif u nieħdu gost niġu hawn. Ġi sabiħ ħafna. Ija għandi fejn nilgħab, nista' nilgħab mal-best friends, nista' nilgħab mad-daddy u l-mami. U bir-roti wkoll. Jidher sabiħ ħafna u jalla l-familji ngawduh u nibżgħu għalih. Ġi sabiħ u kollox hawn kumdita u kollox bit-toilets u b'kollox u li ssib kollox u toqgħod għaddellu fejn tittoqgħod. Ifhem onestament, vera sabiħ aħjar mill-ieħor żgur. Tgħid hawn naqa' ta' tibdil, fjuri, naqa' kulur, fimli bħala park ħafna ġobni, ġifieri ħafna nisbaħ mill-ieħor. Għandu gost ħafna hekk s'issa. Le sabiħa ħafna, x'nista' ngħid iktar. Mhux hekk, il-bankijiet u kull imkien fjuri sbieħ ukoll. Rajt dak li nafu. Xena ma tantx noħroġ m'għandix tfal nilgħab, imma dak qed jieħdu pjaċir jilagħbu. Kien hemm kambjament kbir fl-ambjent u kif qed naraw anke n-nies ġifieri qed iħosshom iktar komdu f'dan l-ambjent. Intant One News ħal opportunità biex jistaqsi lil dawn in-nies dwar investimenti ta' spazji ħodor li qed ikomplu jsiru f'pajjiżna. Kulħadd b'kelma waħda qalulna kif iktar spazji ħodor jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Naħseb hija idea tajba ħafna, anke fil-programm elettorali tal-Partit Laburista jidher li qed tagħtu importanza kbira l-ambjent. U naħseb kienet xi ħaġa li hija bżonn juża ħafna hawn Malta. Jalla ikun hawn iktar ħalli l-familji jkun hawn fejn jkun hawn jixtiequ jmorru. Aħjar milli kollox ġew jixilgħu tfittex u jisek fil-miftuħu. Naqbel iktar li għandhom jinfetwu hekk anke ħabba il-pollution u hekk jkun iktar arja, il-ġurnata li nkollu bil-karozzi l-arja titħammeġ ħafna ħjar jekk ikollok arja nadifa. Naħseb ħajftaħ il-Furjana tajjeb. Postijiet oħrajn kollha tajbin. Ifhimni postijiet bħal daw għandna bżonnhom hawn Maltax ma tantx hawn minnhom imma jekk jibqgħu sejrin hekk vera komdi għax għandna tfal żgħar aħna u hekk nieħdu pjaċir niġru barra jqogħdu komdi jkunu sejf.